Ittra mibgħuta f'Mejju tal-1996 minn konsulent fiħdan il-Project Management Office twissi li testijiet li saru fil-kostruzzjoni tal-Isptar Mater Dei jistgħu jkunu meqjusa imbarazz. Ir-rapportat dan il-Gazzetta Malta Today li spjegat li f'idejha għandha evidenza ġdida. Ittra li ntbatet minn Martin Smith lil Project Manager Martin Attard Montaldo. F'din l-ittra Smith iwissi wkoll li jekk xi samples jirriżultaw li kienu ħsiena, il-Project Management Office kien se jkollha problema kbira. Jirriżulta li Smith kiteb din l-ittra wara rċieva kopja ta' test tal-konkrit. Li ma test kien akkumpanjat minn diversi osservazzjonijiet li qajmu għadd ta' domandi fuq kemm dawn it-testijiet kienu veri u anke tqajmu mistoqsijiet fuq il-kwalità tal-konkrit. Għadu mhuwiex magħruf jekk Attard Montaldo kien xafża lill-Ministru tas-Saħħa ta' dak iż-żmien Luis Gallia dwar dan. Smith argumenta li bil-klawżoli preżenti fil-ftehim, skansa sedet argumenta li r-riżultati tal-konkrit jaqblu mal-ittra tal-ispeċifikazzjoni. Żied il-Project Management Office għandu jafża l-iskansa biex tagħmel testijiet oħra. Jekk it-testijiet jirriżultaw tajbin, il-klijent għandu jħallas u ma jkunx hemm għalfejn isiru aktar testijiet. Iżda jekk dan ma jsirx, Smith iddikjara li l-uffiċċju kien se jkollu problema kbira.